xi tfisser timxi wara Ġesu? Iwa tmur il-qudiesa u kultant nitolbu u nagħlmu l-itfal tagħna d-dottrina. Dan kollu jfisser timxi wara Ġesu. Però timxi wara Ġesu, il-Vanġelu tal-lum jurina li tfisser xi ħaġa iktar. U jaqblilna nimxu wara Ġesu. Fil-fatt, jekk tiftakru l-Vanġelu jispiċċa Ġesu jgħid lil Pietru ejja warajja. Ejja warajja. Aħna fil-ħajja tagħna nagħmlu ħafna affarijiet, mhux hekk issa tmorru d-dar, forsi diġà uħud minnkom bdew isajru, forsi hemm xi biċċa xogħol żgħira d-dar jew kbira trid tagħmilha xi tmur minn hawn, forsi fejn fien min għandu tfal irid jgħin lit-tfal jagħmlu l-homework jew jistudjaw jew joħodhom x'imkien għall-attivitajiet tagħhom, nagħmlu ħafna affarijiet fil-ġurnata. Għada mbagħad immorru għax-xogħol filgħodu, hemm kollha kemm aħna. Nagħmlu ħafna affarijiet. Li timxi wara Ġesu ifisser illi dak li nagħmlu barra li nagħmluh għax jgħidulna moħħna biex nisimgħu minn moħħna u forsi ħafna drabi biex nisimgħu minn xi ħadd ieħor għax dejk ħaditu lit-tifel għall-futbol mena jiena wkoll irid nieħdu għall-futbol għax dejk ħadithom għas-sfejn mena jiena wkoll mena qed nisma' minn ħadd ieħor. Li timxi wara Ġesu barra li tisma' minn moħħok minn rasek jew minn ras ħadd ieħor minn ħadd ieħor ifisser ukoll tisma' ftit x'jgħidlek Ġesu. X'jgħidilna Ġesu fil-Vanġelu għalhekk niġu hawnhekk aħna biex nisimgħu l-kelma ta' Ġesu ħalli mbagħad nippruvaw inwettquha fil-ħajja tagħna ta' kuljum. U din xi ħaġa sabiħa tassew. Ma nafx indunajtux dalgħodu fil-Vanġelu. Il-Vanġelu jibda hekk, id-dixxipli marru jistadu, kienu 7. Marru jistadu u ma qabdu xejn. Pietru għallhom imxu ħammorru nistadu, dawk semgħu minn Pietru, Pietru sema minn rasu, l-oħrajn semgħu minn Pietru, marru u ma qabdu xejn. Għamlu l-lejl sieħ ma qabdu xejn. Meta Ġesu raw lil Ġesu fix-xatt tal-baħar. U Ġesu qalilhom itfgħu x-xibka fuq in-naħa tal-lemin tad-dgħajsa. Il-Vanġelu jgħidilna li qabdu ħafna ħut, 153 ħuta kbira. X'irid jgħidilna l-Vanġelu? Illi meta aħna ma nisimgħux biss minn rasna, meta aħna dak li nagħmlu ma nagħmluhx biss għax jgħidulna l-oħrajn biex nisimgħu mill-oħrajn jew biex nagħmlu bħall-oħrajn. Imma meta aħna dak li nagħmlu nippruvaw nagħmluh biex nobdu wkoll lil Ġesu, aħna se ngawdu. U din hija l-esperjenza fil-ħajja tagħna ta' kuljum. Kull meta nagħmlu dak li jixtieq minna Ġesu, fuq il-kelma tiegħek nitfa' xbiek, qallu San Pietru lil Ġesu, għax qiegħed tgħid jien nitfa' xbiek. U qabta kbira ta' ħut. Allura din l-ewwel lezzjoni li se nieħdu magħna. Il-parroċċa, il-knisja, il-komunità tagħkom tiltaqgħu hawn intom biex mhux biss biex nitolbu lil Ġesu jagħmel dak li rridu aħna. Mhux biss biex Ġesu jisma' minna, ftit wisq li niġi hawn biex Ġesu jisma' minni. Le, aħna niġu hawn biex naraw x'irid jgħidilna Ġesu għax moħħu iktar tajjeb minn tagħna, għax qalbu ikbar minn tagħna, għax jara l-affarijiet ħafna aħjar milli narawhom aħna, biex nisimgħu lilu u nippruvaw nwettqu dak li jgħidilna hu. Ara kemm sabiħa. U meta nwettqu dak li jgħidilna hu, ħanuża kelma waħda jien biex niġbor ħafna affarijiet minn dak li jgħidilna. Meta nippruvaw inħobbu fil-ħajja tagħna. Meta nippruvaw naħfru, meta nippruvaw nirrispettaw il xulxejn, l-ewwel li ngawdu aħna, jien l-ewwel li ngawdi. Dawk il-153 ħuta kbira, dawk naqbadhom jien kull darba li nobdi li nisma' minn Ġesu. Imma ġieli ma nisimgħux minn Ġesu aħna. U allura x'jiġri meta ma nisimgħux minn Ġesu? Kemm sabiħa dik ix-xena ta' Pietru li qiegħed quddiem Ġesu. Ġesu jgħidlu Pietru, inti tħobbni iktar minn dawn. Issa ma ninsewx tara din kien affiġa bl-ikraħ ta' Pietru. Ftit qabel kien affiġa bl-ikraħ. L-ewwel kien qallu ismu jien lest li mmut għalik, lest li nagħti ħajti għalik. Imma x'inġi fis-sewwien no Pietru qal ma nafux. Anzi l-Vanġelu ta' Luqa jgħid u beda jidej bih. Ma jafux, beda jidej bih. Affiġa bl-ikraħ.
U Ġesu jgħidu lil Pietru, inti tħobbni lil Pietru. Issa kif inqiegħda bil-Malti ma tantx tiftihem, għax aħna m'għandniex kliem biżżejjed bħal m'hemm fl-oriġinal, ħa nipprova nispjega hekk fil-qosor, għax sabiħa ħafna u nixtieq li nifhmuha dalgħodu. Għax verament turina l-imħabba li Ġesu għandu għalina għal kull wieħed u kull waħda minna. Meta l-ewwel darba Ġesu lil Pietru jistaqsih iħobbux tħobbni jent aktar minn dawn, juża kelma bil-Griek qawwija ħafna. Il-kelma hija l-kelma agape, jgħidlu agapas me fi kliem ieħor. Inti veru lest li tħobbni tant li tagħti ħajtek għalija, l-kelma agape tfisser imħabba li lesta li tagħti ħajjita, imħabba li lesta li tmut għal min tħobb. U Ġesu lil Pietru biex jiġbidlu saqajh. Qallu inti lest li tħobbni bimħabba li tmut għalija. U Pietru meta jirrispondi lura u jgħidlu inti taf mulej li inħobbok, ma jużax l-istess verb, ma jużax l-istess kelma, imma juża kelma oħra, jgħidlu fileo-se. Xi ġifieri? Jgħidlu le jien m'iniex kapaċi nħobbok bimħabba l-lesta li tmut. Imma lest inħobbok bimħabba ta' ħbieb. L-imħabba ta' ħbieb fi kliem ieħor meta tħobbni meta jaqbilli nħobbok, meta ma jaqbillex imparpar nitbiet, nitlaq. Allura Pietru jgħidlu fileo-se. Ma jgħidlux agapao-se, inħobbok jien bimħabba l-lesta li nagħti ħajti għalik. U Ġesu jerġa' jistaqsi ħadd-tieni darba, nafu nistaqsih 3 darbiet. Fit-tieni darba Ġesu jerġa' jistaqsih bl-istess mod. Inti lest li tħobbni billi tmut għalija? Jerġa' jiġbidlu saqajh għal darba oħra. U Pietru jerġa' jgħidlu le jiena inħobbok bimħabba ta' ħbieb. Inħobbok meta jaqbilli. Għax għaliex, għax issa ġarrab l-esperjenza Pietru fil-palazz ta' Kajfa, meta dik il-qaddejja qaltlu inti wkoll wieħed minnhom. U Pietru qalla le minix, u kif qedtilkom beda jaħlef u jidej u jgħid li ma jafux. Jaf issa xi sarraf Pietru. Imbagħad l-aħħar darba li jistaqsih Ġesu jagħmel xi ħaġa verament sabiħa Ġesu. Għax ma jerġax jistaqsih inti tħobbni bimħabba li lesta li tmut għalija. Ma jerġax jistaqsih ħaga pasme, le ma jistaqsihx hekk Ġesu lil Pietru. Imma juża l-istess verb li juża Pietru, jgħidlu filejsme, fi kliem ieħor jgħidlu inti lest li almenu tħobbni bl-imħabba tal-ħbieb meta jaqbillek. Kważi kważi li tgħidlu għax anki bdejkien nikkuntenta. Anki bdejkien għalija biżżejjed. Ara l-imħabba ta' Ġesu. Kemm li kien lest li jagħti ħajtu għal Pietru Ġesu. Ġesu kien lest li jagħti ħajtu, Ġesu lest li jagħti ħajtu għalina kollha kemm aħna. Ara kemm kbira l-imħabba ta' Ġesu illi jgħidu lil Pietru okej, ma jimpurtax. Inti m'intix kapaċi tħobbni, ma tistax tħobbni bimħabba li lesta li tmut għalija, imma jien xorta waħda nħobbok. U għalhekk il-Vanġelu jgħid meta t-tielet darba staqsih jekk iħobbux, Pietru ħassabsa ta' qalb, u żgur li jħossabsa ta' qalb Pietru ġo qalbu. Induna li dan li mallem tiegħu Ġesu jħobbu anki jekk Pietru mhux kapaċi jħobbu bimħabba kbira lil Ġesu. Jiġifieri ara xi ħadd minna hawnhekk, li forsi nisbaljaw u nħossuha diffiċli biex inħobbu lil Ġesu. U forsi nħossuha diffiċli biex nisimgħuh lil Ġesu, iktar nisimgħu minn rasna milli minn Ġesu. Ara xi ħadd minna hawnhekk jiġih dubju wieħed biss li Ġesu ma jħobbux. Ara jiġih dubju xi ħadd minna li Ġesu ma jħobbux. Kemm hu sabiħ il-Vanġelu. U ħa nispiċċa dak li qegħdin nagħmlu bħalissa fid-djoċesi tagħna, kelma żgħira fuq il-Qudiesa. Illum niffukaw ftit fuq l-ambone, din il-kaxxa hawnhekk ngħidu l-ambone. U l-ambone tagħkom veru magħmul tajjeb kif għandu jkun għaliex. Għax l-ambone għandu jkun kaxxa li inti qisek tidħol ġo fija. Kif inhu preċiż tagħkom. Tafu għaliex? Għax dan l-ambone huwa sinjal ifakkarna fiex. Ara kemm sabiħa. Fil-qabar ta' Ġesu. Fil-qabar u min jitla jaqra
Ara kemm sabiħa. Jidħol f'dan il-qabar vojt u minn ġo dan il-qabar iħabbar, jixandar il-kelma ta' Ġesu irxuxtat. U aħna meta nisemgħu il-kelma, x'in jgħidilna il-kelma tal-mulej, aħna nirringrazzjawh. Għax din il-kelma ngħidu inroddu ħajr lill-Alla. Mhux hekk ngħidu wara l-qari, għaliex ngħidu għadej? Għax din il-kelma li lna triedna naqbdu 153 ħuta kbira. Il-kull wieħed u kull waħda minna. Triedna nkunu kuntenti fil-ħajja. Imbagħad meta niġu għall-Vanġelu, jiġi s-saċerdot jaqrah. Illi huwa sinjal ta' Ġesu s-saċerdot, issa mimlin bid-difetti ta' iktar minn Pietru, mimlin bid-difetti. Iktar minn Pietru. U jidħol fil-qabar is-saċerdot, jidħol f'dak l-ambone. U aħna nqumu l-koll bil-wieqfa għaliex, għax issa se nisemgħu il-kelma mhux iktar tal-profeti jew tal-apostli Pietru, Pawlu, jew l-atti tal-apostli kif smajna llum jew l-Apokalissi, imma se nisemgħu il-kelma ta' Ġesu. Inqumu bil-wieqfa. U meta nisemgħu il-kelma tal-mulej, ngħidulu tifħir lilek Kristu. Tifħir lilek Kristu, mhux is-saċerdot ta' li dak li jirrappreżenta. Is-saċerdot qiegħed jitkellem bil-wieqfa is-sinjal tal-irxuxtati magħna l-koll għax aħna l-koll irxuxtati inqumu bil-wieqfa mqajmin ma' Ġesu u nisimgħu din il-kelma li tagħtina l-ħajja. Imbagħad kif se nagħmlu issa nistqarru l-fidi tagħna. Jiena nemmen wara li smajna l-kelma lil Ġesu ngħidulu iwa aħna rridu nemmnu fik. U wara nagħmlu t-talbiet tagħna. Il-mulej jagħtina li ngawdu li niggustaw is-sabiħ ta' dak li niċċelebraw kull nhar ta' Ħadd. Imma b'mod partikulari is-sabiħ tal-kelma tiegħu. Ma ninsewx qalu l-apostli fl-ewwel qari lil kapijiet li ridu jsoddulhom ħalqhom. Qalulhom hekk, Pietru qallhom hekk. Qallhom ma nistgħux aħna nobdu lil bnedmin u ma nobdux lill-Alla. Ma nistgħux nobdu lil bnedmin u ma nobdux lill-Alla. Meta nobdu lill-Alla, verament aħna naqbdu 153 ħuta kbira.